Ħafna jassoċjaw il-kelma presepju ma' żmien il-miliet. Iżda, artist parzjalment nieqes mid-dawl ħoloq xena unika tal-ġimgħa mqazza miġbura fi presepju. Joseph Scicluna ħoloq kull xena possibbli li wieħed jassoċja mal-passjoni ta' Ġesu. Fosthom l-aħħar ċena l-ħasil tas-saqajn u l-arrest quddiem Pilatu. Sakemm finalment naraw il-mewt u l-qawmien tas-Sidna Ġesu Kristu. Xogħol li ma kien faċli xejn għal Joseph kif jara biss minn għajn waħda li ma vista mhix ċara lanqas tant li saħansitra jbati biex jara l-kuluri. U allura kif irnexxielu joħloq biċċa ta' arti bħal din. Jista' jkun sar miraklu, għax jiena l-mara tgħidli fejn inti tara biex tagħmel presepju tista' imma affarijiet oħra tgħid li ma tarhomx. Joseph ilu jaħdem fuq minn Novembru b'dedikazzjoni li ma bħala u b'materjal differenti fosthom l-injam, il-ġablow u s-silikon. Bażikament kull ħaġa li jsir fil-garax u maċ għandu użu għaliha. Il-kunċett jien għamiltu u kollox jien montajt u daw il-palazzi kif qegħdin taraw kienu magħmulin minn idejja. Passjoni għal dan iż-żmien li Joseph ilu jħaddam mindu kien għadu xkejken. Passjoni jien meta kont żgħar taf inti l-mużew bil-prasepju hekk. Kull dejjem kont u mal-papa tiegħi konna nagħmlu xi prasepju. Minix minn dawk id-dilettanti kbar tal-prasepju, imma kull dejjem pajta ġurnat u ħobna rom. Ma jistax jonqos li Joseph wassal messaġġ għal dawk li forsi jaqtaw qalbhom li jagħmlu dak li jħobbhom. Naħseb xi mod jew ieħor hemm nies li jgħaddu minn trauma jew inkella jaqtaw qalbhom għax ġralhom hekk ma jistgħu jagħmlu xejn. Imma b'ċertu sforzi u ċertu ħsieb naħseb tasal biex tagħmel l-affarijiet u m'għandhomx jaqtaw qalbhom. Nagħmel nikkorreġġihom, hekk inti taħseb sew tista' tagħmilha. Dan il-presepju jinsab bħala parti minn wirja fis-sala tal-Knisja f'Marsa Scala li tellet mill-laqda mużikali Sant'Anna. Fost ix-xogħol hemm l-arti tal-artist Mario Zammit Lewis li wetta 10 xeni mill-Passjoni f'xahrejn u jumejn biss.